Malta it-tielet l-aħjar belt taż-żgħażagħ biex jgħixu fiha. Jgħid dan is-sit list25.com li jpoġġi lil Malta wara Vienna u New York imma qabel bliet bħal Dubai, Pariġi, Londra, Barcellona, Amsterdam, Frankfurt, Ruma u Berlin biex insemmu biss ftit. Lista li tikkunsidra diversi fatturi li jfittxu żgħażagħ li jħallu l-irħula u l-bliet tagħhom biex jistudjaw jew jiddefertu. Fatturi bħal l-ispejjeż u post li jolqot il-karattru tagħhom, karattru dinamiku u ħieles minn kull ħsieb, u għalhekk irid ikun pajjiż li joffri stil mexxej u prattiku li jolqot il-ħtiġa taż-żgħażagħ li jkunu indipendenti. Is-sit jgħid hekk fuq Malta. Nafu li Malta mhix belt imma arċipelago fil-Mediterran. Mela liexi fuq il-lista tal-aqwa bliet. Imlaqma l-art tal-għasel, Malta tista' titqies bħala belt waħda meta wieħed iqis li wieħed mill-iżgħar stati fid-dinja. U skont diversi studji, il-Maltin huma l-iktar abitanti ġenerużi fid-dinja. U fuq is-sit TripAdvisor għawdex ikklassifika fis-sitt post tat Travelers Choice 2013 fost l-aqwa 10 gżejjer fl-Ewropa. Is-sit jiddeskrivi lil Għawdex bħala post rurali, popolazzjoni ta' 31,000 persuna, id-dar għal uħud mill-eqdem strutturi reliġjużi fid-dinja, bajjiet bramel oranġjo fl-aħmar u bsiti perfetti għall-addasa fil-bajja tar-Ramla. Fl-aħħar sigħat spikkaw kol filmat ta' żewġ turisti li għal-ewwel darba żaru pajjiżna u qattaw ġimagħtejn bejn Malta u Għawdex. It-turisti Matus Kuċarovic u Alicia Gurinova jgħidu li qattaw il-vaganza tagħhom jiskopru n-natura pura u sbuħija moħbija ta' pajjiżna. Jgħidu li kellhom iċ-ċans jiltaqgħu mal-Maltin li wrawhom il-pajjiż minn angolu totalment ġdid, xi ħaġa li impressjonathom. Inħallukom tgawdu l-filmat mill-isbaħ tagħhom. So show me family, all the blood that I will bleed.